Inselmilkom, jiena ġewwa Akwilina li qiegħed biex nistidinkom għal avveniment sabiħ li ħajsir fl-14 ta' Ġunju organizzat mill-Christians Together. Aħna se nintaqgħu fil-għaxija fil-sala ta' St. Aloysius College fej ħanamlu sing-along ta' innijiet li huma ġejjin mill-Ingilterra li ilhom għadha ħafna snin huma innijiet klassiċi li ispiraw ġenerazzjonijiet sħaħ. Jien meta kont żgħir kont nisma' l-BBC u kont naffaxxina ruħi kemm kienu jkantaw bil-qalb daw il-services li kantaw l-innijiet f'daw il-knejjes. U waħda mill-xogħlijiet li għamilt matul ħajti kien li ittraduċejt bil-Malti diversi innijiet. Allura bħala pass ekumeniku waħda mill-affarijiet li suġġerejt li Christians Together u aċċettaw hija illi namlu dan l-esperiment fej Maltin u Ingliżi ħajintaqgħu flimkien fejn naqbdu 12 l-innu popolari Ingliżi illi daw jien għamilt traduzzjoni tagħhom u li dawn ħankantaw flimkien. L-ewwel ikantaw l-Ingliżi refrain stanza waħda u refrain u mbagħad qbija inkantawhom bil-Malti aħna. Imma tgħidu li da ħajkun hemm xi kor, iwa ħajkun hemm kor, imma il-kor mhux kor stabbilit aħna ġimgħa qabel fit-8 ta' Ġunju, jiġifieri wara s-7 ta' Ġunju, fit-8 ta' Ġunju ħanintaqgħu Scots Church, il-belt, u hemmhekk ħanamlu rehearsal ta' dawn is-songs, jiġifieri il-kor ħajkun parti mill-kongregazzjoni, mhux ħajkun hemm kor uffiċjali hekk, ma min irid jippreparhom qabel ħalli jkun biex ngħidu hekk qed imexxi l-qbija tal-kongregazzjoni, nintaqgħu il-Sibt 8 ta' Ġunju fl-10 fi Scots Church. U li ħajsir huwa li aħna ħajkun hemm Father Aurelio milli idoq l-organi hemmhekk u aħna ħanalmu daw l-innijiet u min irid naturalment dan jippreparhom qabel għaliex dawn l-innijiet huma n-nijiet li qegħdin fil-YouTube. Aħna ħanpoġġuhom fil-website tal-Lycos illi dak li jkun jista' jara kif jindaqqu kif jiġu kantati minn qabel ma jiġi għal rehearsal. Ħana mbagħad ġifieri din l-attività ħatkun il-Sibt ħajkun hemm fil-8 ta' Ġunju ħajkun hemm dal-rehearsal imma mbagħad ħanamlu general rehearsal il-ħamis jiġi 13 ta' Ġunju u mbagħad the actual thing ħatkun fil-14th of June. Aħna nistennew sala mimlija nies li jfaħru l-Alla. Ħanitkellmu ngħidu ċara aħna u Malta marru fina għadda li nidaw. Illa li xkiju kellha tuħu helicopter view u tgħid isma' kull daqwa li il-Maltin jgħidu tixel bozza ħamra u kull waħda tifħiju li jgħidu lill-Alla tixel bozza ħadra. Jiena ċerti ħajkun hawn iżjed bozzas ħomor milli bozzas ħodor matul il-jum u matul il-lejl. Din il-ħaġa rridu nirreversjawha. Aħna rridu li dal-poplu jitgħallem ifaħħal l-Alla minn qalbu. Din hija problema li f'ħafna parroċċi issib li meta inti ma jkollokx kor tajjeb ħadd ma jkanta. U meta jkollok kor tajjeb kulħadd jitpaxxa bil-kor illi jkun qed ikanta u kulħadd jalaq ħalqu. Aħna nixtiequ illi anke kif spjega Papa Franġisku lil kor din sena kien hemm kor li għamilhom toku għalhom tinsewx illi intom qegħdin hemm mhux biex tagħmlu kunċert imma biex tmexxu lil poplu talla ikanta. U Santu Wistin jgħid meta tkanta qed titlob darbtej. U aħna nixtiequ illi dan is-sens ta' ferħ illi iġibu daw l-innijiet ikun fil-qalb tan-nies illa għaliex titħoss il-ferħ biex tkanta minn qalbek illa għaliex ma tistax tkanta minn ma tħoss dak li qiegħed jiġi kantat. Daw l-innijiet huma innijiet illi inkitbu mal-medda ta' żmien u jirriflettu esperjenza speċifika, esperjenza li wieħed iħoss ġewwa fih il-qawwa tas-salvazzjoni li ġabilna Ġesu Kristu. Aħna fil-ġimgħa kbira ngħidu nadurawk u Ġesu nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Imma mbagħad nefqu hemm u ngħidu bħala talba imma ma nħossuwiex dik is-sens ta' ratt il-ħajr li aħna mifdijin bid-dem ta' Kristu. Dawn l-innijiet huma innijiet fejn jesprimu din il-ħaġa li aħna ferħanin u aħna verament mimlijin bil-għena il-għaliex qed nesperjenzaw il-liberazzjoni ta' Ġesu. U dawn l-innijiet huma xi ħaġa li jgħinuna biex nesperjenzaw dil ħaġa. Dan huwa
ecumenism at its best, għaliex dan huwa grassroot ecumenism, m'hemmx teoloġija, m'hemmx diskussjonijiet, m'hemmx wieħed jiġbed lem wieħed jiġbed law, imma aħna insara Kattoliċi Protestanti nintaqgħu taħt l-istess saqaf biex infaħru mnej. Wara kollox, dan huwa rehearsal għal ġenna li hemmhekk ninsew it-tikketta li aħna nkunu hemmhekk madwar l-anġlu l-qaddisin inkantaw tifħlej il-mulej. U dan huwa xi ħaġa li aħna rridu ikonna sens ta' esperjenza sabiħa illi qalbna tifraħ tfaħħar l-Alla. Jien nistedinkom l-ewwel nett biex tiġu għal 14th of June, imma intom illi tixtiequ illi tagħmlu rehearsal qabel ejjew fit-8 ta' Ġunju fi Scots Church fl-10 ta' filgħodu. Insellmilkom, narakom.